Jinsabu fl-aħħar fażi l-preparamenti sabiex it-trasport pubbliku permezz tal-karozzi tal-linja ikunu blaħlas għal kulħadd bħala parti minn miżura li tħabbret fil-budget sena ilu. B'hekk Malta se tkun it-tieni pajjiż fl-Unjoni Ewropea li toffri trasport pubbliku blaħlas li ma' miżura tfisser li persuna li tuża tal-linja kuljum se tkun qed tifranka mill-inqas 390 euro fis-sena. Ġimagħtejn qabel din il-weda titwettaq One News tkellem ma' Ivan Piervella li huwa direttur fih dan Transport Malta responsabbli għall-amministrazzjoni ta' trasport pubbliku. Huwa spjega li din il-miżura fissret xogħol kbir ta' żvilupp diġitali hekk kif pajjiżna hawn mal-400,000 persuna li għandhom tal-linja card. Vella spjega l-bidla li se ssir għal dawk kollha li jagħmlu użu minn tal-linja. Fil-preżent dawk il-gruppi li qed igawdu minn trasport pubbliku b'xejn jafu illi irid ikollhom xorta il-kreditu fuq il-kard u fl-aħħar tax-xahar inġabar l-ammont li tkun intuża f'xahar partikolari u joħroġ refund fuq il-kard tal-individwu stess fl-aħħar tax-xahar. B'din il-sistema l-ġdida da kollu ħajispiċċa għalfejn għax persuna m'għandux bżonn ikollu kredit fuq il-kard. Huwa tkellem ukoll dwar il-proċess sempliċi għall-aħħar li jrid jgħaddi minnu kull persuna li tuża tal-linja issa li din tkun b'xejn. Min għandu din il-kard m'għandu bżonn jagħmel xejn u sempliċement jitla fuq il-bass u jittappja l-kard. Min m'għandux din il-kard jista' jidħol fil-website tal-operatur ta' trasport pubbliku Malta Public Transport u japplika minn hemm direttament biex tiġi toħroġ il-kard. M'għandu bżonn però min għandu kard m'għandu bżonn jagħmel assolutament xejn ħlief li qed nagħmel naqra enfasi fuq għadi li jittappja l-kard u kull darba li jitla fuq il-karozza tal-linja. L-enfasi li qed issir sabiex wieħed jittappja l-kard meta jitla fuq tal-linja qed issir sabiex Transport Malta jkollha aċċess għall-informazzjoni ta' kemm hemm nies f'pajjiżna li jagħmlu użu mit-trasport pubbliku u hija permezz ta' din l-informazzjoni li dan is-servizz jista' jitjieb. Vella nnota li Transport Malta qed tistenna żieda ta' persuni li jagħmlu użu minn tal-linja wara li titwettaq din il-miżura u bekk in-numru ta' persuni li jużaw tal-linja ikompli jiżdied sakemm jisboq dak fl-2019. Matul is-snin rajna li kien hemm żieda f'dawn id-dan. U allura dina timnina b'ottimizmu li iva l-indikazzjonijiet huma li ħajkun hemm żieda fl-użu tas-servizz tat-trasport pubbliku.